Jasper Christiansen it-tielet raġel li jinsab mixli bil-qtil doppju f'taslima f'Awwissu ta' 4 snin ilu se jkun qed jiskonta pjena ta' 40 sena ħabs wara li ammetta li kien involut fl-istess omiċidju. Christiansen li hu danisu li għandu 33 sena ġie estradit lejn Malta minn Spanja f'Novembru tal-2020. Il-vittmi f'dan il-każ Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski inqatlu b'tiri ta' arma tan-nar. L-omiċidju seħ waqt pjanta serqa fir-residenza tagħhom f'taslima. Waqt seduta dwar il-każ quddiem l-imħallef Natasha Gallia Xiberras, l-avukat Stefano Filletti informa li ntlaħaq qbil bejn id-difiża u l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali biex Christiansen jammetti l-akkużi kontrih minflok jgħaddi ġuri u dan pjena ta' 40 sena ħabs. Dwar dan il-każ ta' omiċidju se jgħaddu ġuri wkoll Daniel Muka u Viktor Drakomanski wara li nstabu biżżejjed provi kontrihom. It-tnejn filgħodu komplet il-kumpilazzjoni ta' xhieda brabta mal-każ tal-qtil doppju fil-Marsa fil-15 ta' Ottubru u tabib tal-emerġenza xent kif mara Niġerjana li salvat fl-inċident sofri ġrieħi gravi f'rasha mill-allegat qattil. Fil-fatt Idrisu Faisal mill-Ghana minn barra li jinsab mixli qatel lil Joseph Bartolo ta' 73 sena u lil Carmen Abela ta' 56 sena. Jinsab mixli wkoll li prova joqtol lil mara li kienet fuq il-post fil-ħin tad-delitt. Fil-qorti tabib tenna li l-mara daħlet l-isptar Mater David Benġila fuq moħħa u ferita fuq idejha u qal li l-ġrieħi kienu kkawżati minn daqqa b'oġġetti bess. Fl-istess seduta xedet it-tabiba Ruth Camilleri li kienet eżaminat uffiċjal tal-Pulizija li sofra brix fin-naħa tax-xelluk ta' wiċċu waqt l-inċident. Bħalissa Faisal Idrisu ta' 34 sena tpoġġa taħt ta' akkuża wara li l-Maġistrat Gabriella Vella sabet li hemm biżżejjed provi kontrih. Il-każ se jkompli aktar tard dan ix-xahar. Il-medja Amerikana segwit mill-qrib l-iżviluppi brabta mal-arrest ta' żewġ persuni Malti ta' 27 sena u Niġerjan li allegatament huma involuti fil-beħ illegali ta' malware fuq id-dark web. Nhar il-ġimgħa tħabbar li f'kollaborazzjoni mal-FBI Amerikana il-Pulizija Maltija arrestat lil Daniel Meli ta' 27 sena minn ħażabbar u akkużat li kienu involut fil-beħ ta' għodda ċibernetika li tintuża għal hacking. Il-medja Amerikana żvelat ukoll li allegatament il-Malti bih il-malware lill-uffiċjal undercover tal-istess FBI għas-somma ta' $180 Amerikan bil-cryptocurrency. Skont is-CNN il-Malti qed jiġi rappreżentat mill-avukat u deputat Joe Giglio li iżda baqa' ma weġibx għal mistoqsijiet tagħhom. Ġie rrappurtat ukoll li l-awtoritajiet Niġerjani arrestaw raġel ta' 31 sena li skont id-Dipartiment tal-Ġustizzja Amerikan allegatament iffaċilita l-beħ tas-software użat fil-hacking magħruf ukoll bħala Warzone Ret. Assistent direttur tal-FBI f'operazzjonijiet ċibernetiċi stqar ma' CNN li mill-inqas 7,000 klijent Amerikan xtraw is-software illegali waqt li xi gvernijiet barranin użawhu ukoll f'operazzjonijiet illeċti. L-Istati Uniti qed tinsisti li ż-żewġ akkużati jiġu estraditi lejn l-Istati Uniti biex jiffaċċjaw il-ġustizzja hemmhekk.